L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Eżis telespettaturi, nilqakom għat-tieni programm tas-sena l-ġdida 2017, Il-Verità. Il-Verità li titratta dwar Ġesu, għax hu biss huwa l-verità. Illum għandna programm mimli daqs bajda, ma nafx hekk salleħquh fuq dan is-suġġett. Ħanibda mill-ewwel tinsewx iġġibu l-Bibbja ħdejkom, ħalli tiċċekkjaw intom stess. Tinsewx ukoll li għandi paġna fuq Facebook għal dawk li għandhom l-internet jew inkella għandhom qegħdin fuq Facebook, ukoll daw il-programmi qegħdin jittellaw fuq YouTube. Jekk tridu tkomplu segwuhom, għafsu wkoll like, subscribe u jkun hemm ampina għafsuha wkoll ħalli tibdew tirċievu notifications. Ġifieri kull darba li ntella jiena xi programm, intom tirċievu li intellajt programm. Mela, għanibdew dan il-programm tal-lum. U sa noħodkom fit-tieni ittra lill-Korintin, kapitlu 5 minn vers 6. Għax fuq daw l-affarijiet sa nitkellmu llum. Mela, minn vers 6, okej? Mela, aħna dejjem qalbna qawwija u nafu li sakemm indumu mlibsa b'dan il-ġisem, stennew naqra. Mela, huwa beda aħna. Għal min kien qiegħed jirreferi San Pawla hawnhekk. Aħna għal dawk li huma diġà salvi, għal dawk li diġà taw lilhom infushom lil Ġesu, ħaddu s-salib u qegħdin jimxu warajh. Jimxu warajh billi jsegwu l-Bibbja biss, il-kelma tiegħu, mhux il-kelma tal-bniedem, mhux il-kelma ta' Filisjen Brinkat jew tal-pastel li jkolli miegħi, il-kelma ta' Kristu. Għal dawk qiegħed jirreferi li huma mwilda mill-ġdid. Mela, ħanerġa' nibda minn vers 6. Aħna dejjem qalbna qawwija għalhekk tarawni ferħana. U nafu li sakemm indumu mlibsa b'dan il-ġisem, nibqgħu il-bot mill-mulej, aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Aħna qalbna qawwija u persważi li aħjar noħorġu minn dan il-ġisem u mmorru noqogħdu għand il-mulej. Għalhekk fuq kollox aħna nfittxu li noġbu lilu. Sew jekk nibqgħu hawn. Sew jekk noħorġu minn dan il-ġisem, jiġifier ir-ruħ tagħna. Jeħtieġ li l-koll kemm aħna nidhru quddiem it-tribunal ta' Kristu ħalli kulħadd jieħu skont it-tajjeb u l-ħażin li jkun għamel meta jkun għadu ħaj fil-ġisem. Naddu għal-feature. The canon of scripture in the Bible is truth and not a book of fairy tales or fables. It is simply God's redemption plan for mankind to get back to God's true intended purpose, to tend
and be stewards over that which God has given us, which is our terra firma, the earth, family, and the ongoing relationship with a loving God. There have been many questions to the subject of hell. Is it real? Are people and the devil there? Why would God create such a place for people who he loves so dearly? A large portion of the body of Christ have done away with these questions because of the difficulty in explanation, or just running into those who don't believe in a creator responsible for creative design. These questions can be answered by anyone who is willing to journey through the scriptures and find the answers they seek. And so what I like to do is see if we can get some answers from the Bible. Many biblical scholars and theologians would agree that there has been about 6,000 years of mankind history since the days of Adam. As we dive into the scriptures, we must first understand we are 2,000 years since the days of the book of Acts in the Bible, which is when the church age actually began, or the day of Pentecost. And we must also understand context of who is speaking, and if it is universal or a direct teaching. Now, if we were to stop and think about something so simple, such as our emotions, we've all encountered happiness, sadness, and fear, without someone physically harming us or physically trying to bring about those emotions. This is something we cannot touch or physically see, but we know it is a part of us based on what we feel. This is what the Bible refers to as your spirit, which you can still experience while living in this earthly body and even after your physical body perishes. This is due to the fact that we are tripart beings like God. He is a triune God, God the Father, Jesus the Son, and the Holy Spirit. And we were made in his image, made up of three parts: the soul, our mind, spirit, the flesh, which is our body. Without the mind, you can't make any decisions as to what the flesh does for your spirit. Without the spirit, your flesh is completely dead, and without your flesh, you wouldn't be able to interact on this planet. As we talk about hell, think of it as a country with many states, capitals, and districts. The Bible describes 5 distinct compartments of hell. In the Old Testament, the Bible refers to the first part of hell as Abraham's bosom, a place where the righteous went when they died before the prophecy of a Savior had yet to come to pay the debt of sin that entered the world by Adam's disobedience. This prophecy was mentioned in the first book of the Bible by God in Genesis chapter 3, verse 15. Abraham's bosom is also known as paradise, which is a Jewish custom not mentioned in the Bible. But once Jesus Christ fulfilled the will of God, death no longer had authority over the occupants of Abraham's bosom, and the righteous were led out of captivity to heaven temporarily according to God's plan. We get some light on this leading out of captivity, prefaced by Jesus in Matthew chapter 12, verse 39. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the great fish, so will the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Jesus is telling his disciples that once he completes the will of the Father, he will descend to hell, specifically to Abraham's bosom for the saints. Amen. Fuq dan is-suġġett sa nitkellmu fuq l-infern. Kristu jsemmi l-infern iktar mill-ġenna biex ma mmorrux hemm għax nisimgħu ħafna li Alla huwa mħabba. Imma sem nisimgħu imma Alla huwa ġust ukoll. Tant huwa ġust li batilna lil Ġesu biex jifdina hu. Għax aħna mħabbat nub li kienu għamlu Adam u Eva, ma aħna konna l-edewa ta' Alla. Imma bat lil Ġesu biex kull min jemmen fih isalva. Mingħajr id-dem ta' Kristu ma nistgħux aħna nkunu salvi.
importanti ħafna Kristu, fuq hekk sa nitkellmu aħna. Fuq dan is-suġġett. Nilqa' fostna lill-pastor tiegħi. Ġimgħa l-oħra kellna l-tifel tiegħek, pastor. Ejja. U llum għandna lilek. Gloria Mulej. Iva, Proset tal-program Felicien, ta? grazzi Mulej. Konna kelli telefonata dil-ġimgħa mhux il-jumej ilu. Ġifieri jistaqsu hekk sabu n-numru Praise tiegħi. God, praise Ma God. ddejjax, na. Forsi xi darba nagħmlu programm bit-telefonati diretti wkoll biex in-nies ikunu jistgħu jistaqsu. Mela le, ma ħallu fidejn Il-mulej, Iva, naraw fiex sa jgwidawna. Mela, pastor, kif kont qiegħda ngħid jiena, l-infern għal min jemmen jeżisti. U fil-fatt eternità wkoll hemm tnejn. Jew malla jew max-xitan. M'hemmx triq tan-nofs. It-triq tan-nofs ivvinta l-bniedem. Għax Alla ħalaq. Ma ħalaqx il-mewt, Alla ħalaq il-ħajja. U ħalaqa għall-eternità. Meta daħal id-dnub ta' Adam u l-mara tiegħu, dika kienet koma hemm. Qed tifhem jirid jiġi punishment. Alla qatt ma kellu l-intenzjoni joħloq l-infern għal-bnedmin. Infatti l-iskrittura tgħidlek ċaru tont li l-infern hemm tnejn infern. L-ewwel li ħan nitkellmu llum fuq. Mbagħad fejn imorru dawk meta jiġi l-judgment, il-ġudizzju wara dan l-infern li ħan nitkellmu fuq f'Luqa kapitlu 16, dawk ħajispiċċaw imorru fejn ħajispiċċa x-xitan għall-eternità. Ġifieri l-bniedem maħluq biex jgħix l-eternità. Sewa, u l-mew daħlet bid-diżobbidjenza u s-supervja. Is-supervja tajt hija l-iktar għadu li tista' lejalla tista' twaqqak fl-abbissi tal-infern. Sewa? Is-salla mela ħalaq l-infern għall-anġli mhux it-tajbin ta' dawk li ribellaw kontrih. Imma terz minnhom irribellaw kontra Alla. Ġifieri aħna mhux postna biex immorru ġol infern. Għati okkew xaħat jaħseb li xitan hija ġol infern, neħħija minn rasek, għax xitan idur maħna jgħat il-kelma tal-la tajt li jgħix f'sema, ġifiri, u tru l-agenti tijaw li staw kunu anġli minn tijaw u staw kunu nisu kol. Tifhem, iġija il-bniedem jagħmel id-dnub jgħix ħajja ħażina anke bil-mużika. Tifhem sa mużika ġiet maħluqa biex tfaħħar l-Alla. Imma ħada. U l-mużika ġiet maħluqa qabel ma Alla krea id-dinja. Mhux sammerik fuq il-mużika lilek u x'vera. Imma meta tħares lej Alla u x'ħalaq kollox perfett. Eżatt. Kollox perfett, m'hemmx nuqqas fil-ħalaq Alla anki aħna. Fimta maħluqin biex bħal madna kemm il-darba biex inqimu l-Alla fil-verità sa, ma hemm l-infern. Alla Waqt naqra fuq għad il-ġimgħa di, għax dan l-istudju li tagħmel tinsa tant tem fuq l-infern, u da mhux tkellem Pawlu ta' fuq l-infern, jew Pietru, jew il-Patriarka tkellmu, imma l-iktar li tkellem biċ-ċar u xem huwa Ġesu. U ta' spjegazzjoni ċara. Fil-storja, mhux parabola di, storja f'Luqa 16 minn vers 17 lem. Għalix nafu li storja, Ġesu radi, radi, għalek rakonta, bħal-Alla radi l-istorja. Għax din hija storja fejn Ġesu jirreferi bisem Lazzaru għal-bniedem. Lazzaru dak il-fqir li miet jitlob l-Sinjur, mux għal-Sinjur ħażin, dak il-sinanzi. Anzi. Ma dan kien jgħix ħajja selfish. Kellu l-fqar ma jgħinomx, batija, dik li tfisser il-kelma, sana naqrawa, kelma vjola, li ma jenux il-da, kellu ċans u biex jgħinu u ma jenux. Allura dik għalek miex parabola, hija storja, għax Ġesu fl-ebda kien f'parabola, fals għedin namlu l-erba l-istudju fuq il-paraboli. Diġa ġifiri għatem minna d-dejjin fuqom daw. Ġifiri, u ma s-sibx parabola wahda, bisem jirreferi għal xi bniedem. Fluqa.
F'din 16 il-Bibja, naħna- ħanaqrawa. F'din il-Bibja jien għandi l-parabola tal-għani u Lazru. Miex. Storja. Dan it-titlu mhuwiex ġifieri tajjeb. Ġesu hemm qed jirrakkonta Storja vera. attwali, mhux Eżatt. sorry, il-kelma qed jirrakkonta kif se taqba. Xi ħaġa li ra. Fatt. Qed jirrakkonta fatt. Fatt. Il-paraboli vera jistgħu jiġu bħalma Ma jirreferi jkunu għal bħala eżempju. pastajjiet bħalma jirreferi għal farmer, il-bidwi u oħrajn, qed tifhem, di għaw qed jirreferi għal żewġ persuni li għal-wet jirreferi għal Lazzaru, all right, l-inqas li kien ix-xurtjat, bismu. Għana mhux qed nitkellmu fuq Lazzaru u Marta u qajjem, Marta. Dan li da x'ġara minnu wara li miet. Issa nitlu fid-dettall ġara, għax jien għaddejt minn nadi mhux mitta, kważi kont hemm u kont qed inħossni preparat biex joħduni l-anġli, ħaj tiġri hekk. Ejwa. Laqalu Ġesu minn il-ħajmerjeħ. Min jista' jaf iktar minn Ġesu. Għanna ħaġa żgħira qabel nkomplu. Jgħidu l-lura Alla ġust li n-nies imorru l-infern, mhux jibgħat, imorru l-infern u żgullu ġust. Għaliex? Għax aħna maħluqin. All right? Free will ngħidu bl-Ingliż, spiritu liberu. Namlu li rridu, niddeċidu li rridu għax kieku Alla ħalaqna kif iritu. Kunu robots. Għattifem, ma aħna ma Alla ma jċi kontrollana, Alla jrid jigwidana, ix-xitan. Irrid Irrid jikkontrollana. jikkontrollana, għara differenza. Allura ma jistax Alla, jekk inti ma tobdiħ xu tgħix skont ma tgħix skont il-kelma tiegħu qed ngħidha ċaraw, jekk ma tgħix skont il-kelma tiegħu, dak li ma jobdix, dik li ma tobdix il-kelma talla, postu hija, jew posta huwa l-infern. Ma Alla ma jistax jikkontradixxi lilu nnifsu. Però tana x'tana, tana l-Ġesu. Jaf li aħna hemm min-nies għandkom il-libni mitalikom is-sagrifiċċju, aċċettaw ġoħajkom u ma tmux l-infern. Eżatti, u nitolbuh maħfra. Ħanidħlu ktar fil-font wara dawn ir-riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għannuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba għal-Ormi għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqakom għat-tieni parti tal-programm Il-Verità. Fil-bidu tal-programm jien għedtilkom li Ġesu semma iktar il-ġenna iktar iktar l-infern mill-ġenna. U l-pastor korreġini semma iktar l-infern mis-saltna tal-missier. Għax il-ġenna s-saħa naraw xi tfisser ukoll. Mela ħanidħlu mill-ewwel fl-istorja ta' dan is-suġġett, dan il-fatt li sar vera, li din l-istorja mhijiex parabola, imma kif għalinna fl-introduzzjoni il-pastor ra Ġesu din. Mela, ħanibdew naqraw minn Luqa 16. Sajra, disa tiġri l-kulħadd. Lilek, lili u l-kulħadd. Skont xiex? Għax hemm żewġ affarijiet. Ejja. Il-mewt kwa qed jgħaddi minna. Tifhem. Jekk ma jgħidix għalina. Qabel. Rapture. Għannistijaw ta' jiġi. Ija. Kompli Iva. fil-ħin. Mela, kapitlu 16, Luqa,
U minn vers 17. Mela kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-lifjen. Lena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. Ma kienx fuq id-dieta da. U wieħed fqir jismu Lazzru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bib ta' daru biex xewqa li jiġba b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilaqu il-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħadduh fi ħdan Abram. Ħanarġa nirrepetija din, dan qiegħda jiena vers 22. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħadduh fi ħdan Abram. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Hemm differenza fil-kliem. Dan kif sapruħu fid-batijiet ħoroġ fart l-imwiet, rafa ħarstu u mill-bot lemaħ lill-Abram. Blazzru fiħdanu. X'għamel? Lemaħ lill-Abram. Ġifieri qiegħed ġol infern ra. Sensi ra. Ġifieri għadu ħajda. L-infern għadu ħaj. Ra. Nerġa' mur ftit qabel. Il-Lazzru ġerroħ l-anġli fiħdan Abram. Issa aħna iġorruna l-anġli għatlek ċiħassej dak il-ferjien, kont nippreparawni biex joħduni. L-għani, għax ħajja ta' zina, mux għaxħani, difnuħ taf xi ġifieri, ġifieri l nifsu da, jindifen ma tittara xaqaw xa tittara li l-nifsu jindifen. Jo ti preferi li inti jiġu l-anġli għax tkun ta' Ġesu u joħduk fiħdan Ġesu. L-iskrittura li qraj dik li tfisser fil-2 Korintin, bl-Inglisna absent from the body, present with the Lord. Meta ruħi toħroġ mill-ruħi ħajja tara issa naraw. Alright, ċiżjed. Ġifieri, hija preżenti fi Kristu issa, x'issa meta Ġesu kmiet fuq is-salib, niżel hemm, okay, pritka l-Vanġelu, bl-Inglis Hades, okay, u Joel, u pritka l-Vanġelu u tana il-ħajja ta' dejjem miegħu. Issa ma mmorrux għand Abram, dak sakemm Kristu miet u qamm il-mewt. Eżatt. Issa aħna immorru fi ħdan ta' Kristu. Seated in the heavenly places with Christ. Bil-qiegħda fil-renju ta' Kristu fis-sema. Xiġmielu. Issa xiddependi xi trid inti, x'sa tiddeċiedi. Jew ħadd indifen, tara li l-ek nifsek tindifen, l-opinjoni tiegħi naħseb nisbaljat, jew kellha tara li l-ek nifsek imġer mill-anġli ħassejta dik tajjeb. Meta kont qiegħed fix-xifer tal-mewt, ħassejta naf xi ġifieri meta qed nagħmel funeral, dawk il-bissima. Qed jiġu preparati. Qed tifhem, issa dik ridu jiddeċiedu, ara x'sa jiġri min imur mill-infern. Mela qed jara dal-emaħ. Kompli. Mela, u walla leħnu qallu. Mela jitkellem ukoll. Ja, u jalla olla leħnu. Minnaħa l-oħra qed jisimgħu xi ħadd Abram u Lazzru u n-nies li kien hemm hemmhekk. Qed tifhem, ġifieri mhux talli qed jitra, tkellem u nstema' għax Abram irrispondi, kompli joħt. Mela, il-mod lemaħ lill-Abram Blazzru fiħdanu. Vers 24. U walla leħnu u qallu. Olla leħnu. Mela, Missir Abram, ikollok ħnina minni. U ibat lill-Lazzru ibil tarf sebaw fl-ilma, ħajtaffili in-nixfa li għandi fil-fini. Xem fe għallu jibir subaħ. Fl-ilma. Mela hemm l-ilma wkoll. Fehem Abram, issa di storja tjajda Ġesu, għal Ġesu ma jgdibx, jekk jara l-ilma hemm l-ilma. Ġifieri dajba tilaċ qiegħed ukoll. Issa da qed jimmissja l-ilma
u l-affarijiet l-oħra li kien jagħmel. Xi ħaġa qed naqsu l-ilma, l-affarijiet l-oħra li kell jiekol bla doċċ u ma jgħinx minnu. U ħafna affarijiet, diġà qed immissihom ġo l-infern, ħanitkellmu fuqha di. Imma di l-istorja idotlu fil-fin. Xi ħadd titmur f'dal post. Ara x'qallu Abram. Ħana ġa naqra di. L-infern qegħdin nitkellmu ta' dan l-ewwel infern. L-ewwel infern, that's good. Ħanajda straight la purgatorju. All right, la Diġà limbo. għattilhom di. Di gidba faħxija, qed tifhem jitkellem ma jistax ikun. Qed tifhem da purgatorju. Jew isalvak l-nar, jew isalvak Ġesu. Noqogħdu attenti għax hekk nemmnu daw l-affarijiet li jgħidu l-bniedem mingħajr ma niċċekkjaw hemm nispiċċaw tal-infern. Jien taf xettilhom fuq il-purgatorju, meta kont spjegajtilhom, għedtilhom jekk hemm il-purgatorju mela allura Ġesu. Meta xejn. Meta xejn jew inkella is-sagrifiċċju għal kollox mitmum. Is-sagrifiċċju għamlu sħiħ. Ma għamlux biex aħna mmorru ġo n-nar, għamlu biex aħna ngħixu l-eternità miegħu. Tiet batija ġo l-infern minn fejn jara da, jitkellem, jisma' u jħoss. U kommissjoni. Għaxara sa jiġri, sa jgħidlu. U l-gidem ġejjin. Jafu għax id-destinjat, ir-realizza li hu d-destinjat għall-infern. Għed tifhem, issa ngħidu ta' għadna qasbis bis-sejna. Dejna. That where we ready. Mela, Iva, għalek qegħdin nagħmlu dal-programm That where we għall-infern, għax ferħ meta tarattin l-istorja minnaħa ta' Abram. U Lazzaru mbagħad ferħu tifraħ. That's good. Għalhekk qegħdin nagħmluh dal-programm biex għax aħna rridu li ħafna rwieħ mhux mejta ta' rwieħ ħajjin li qegħdin jaraw dal-programm biex jisalvaw u jisalvaw bis-saħħa ta' Kristu, bis-saħħa ta' demmu. Mela, ħalli nkompli. Mela, vers 25. Ibni għallu Abram. Ftakar li t-tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek. Ekku koll Lażru, il-ħażin irċevih f'ħajtu. Imma issa u hawnhekk qiegħed jitfarraġ. Waqt li inti qiegħed bati. X'qed jagħmel Sużi? Ibati. U Lażru x'qed jagħmel? Qed jiġi jinfarraġ. Barra minn dan, hemm vojt blaqjies bejnkom u bejna. Ups, x'qed jgħid għandaħħalkom hemmhekk. Ħanġibkom. Dan hemm Abram, all right, hemm in-nies li mietu qabel Kristu, li jagħmlu fi Kristu, il-patriarki, in-naħa l-oħra hemm dawk li rrifjutawh u qalu le ħaddu deċiżjoni le, għax dejjem anke fit-Testament il-qadim, Kristu kien hemm. Qed tifhem kien jidher bħala bniedem ukoll, però kien shadow ngħidu del. Biex ikollok del, ikollok is-sustanza, fidimni? Nispjegaw. Dawk li maċċettawx hemm qegħdin. Dak meta tgħid l-istorja Kristu, hemm qegħdin u hemm għadhom fejn hemm l-għani, il-qarriqi, il-ħażax ma ngħid il-kelma mhux kull għani. Min ikun senjur ukoll jiġifieri taħarsu lil. Jkunu xuma. Jina nafx ġifiri, Alla ma jridnix fuqra, Alla jridna li konna biex naddu. Alla, provdi għanna biex naddu. Eżatt. Da kien, mela mekkan naħna, Abram naħa, ok? U laħanajtek ħajfu, laħani naħa l-oħra. Fin-nofs ma kienx hemm bridge, void minn arqiq. Xazim l-Inglis għajdula, bħat ma jista' jmur hemm u minn hemm imur għand Abram. Għallu ġifieri impossibbli. Però u qed jara, qed jisma' u qed jitkellem u qed jiġi emozzjonat. Beka għandi plitka kont għamiltilkom. It-tlet bikkiet tal-għani ġol l-infern. Mela, ħankomplu minn vers 26. Barra minn dan, ħanarġan nirrepeti minn hemm vojt blaqjies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna biex jekk qegħdin
timmaġinaw xi post li hemm il-kju wara xulxin u kemm ħalla xi ħadd il-flus biex jitolbu għarruħu. Dak ma jeżistix, ta' Alla ma jinxtarax, Alla m'għandux bżonn il-flus tagħna. Allura min m'għandux flus, allura jibqa' hemm. Noqogħdu attenti x'nisimgħu u niċċekkjaw mill-kelma t'Alla. La kif diġà spjega wkoll il-pastor, la nistgħu mmorru mill-infern għall-ġenna u laqas mill-ġenna għall-infern, sintendi. Ommi ma. Aħna wek qed nitkellmu mhux fuq l-infern biss, qegħdin nitkellmu fuq l-imħabba tal-Alla wkoll. Da żgur. Il-puntu l-imħabba tal-Alla hi bħal meta aħna nafżaw it-tfal tagħmel xekk għax tweġġa'. Eżatti. Issa kif deċidu li jagħmlu xi ħaġa ma jbdunx jweġġaw. Għalhekk iridna nsegwu, iva, għalhekk iridna l-mulej insegwu l-kelma tiegħu ħalli għax inkella jkollna konsegwenzi. Ħanajt xi ħaġa. Mela hekk. Dana kif qed nitkellmu jiena uħti fil-Issiena dana bħalma nagħmlu nhar terba l-Bible study. Naqraw il-kelma tal-Alla, u mbagħad ngħidulhom aqraw u nispjegaw. Qed tifhem nagħmlu sija u naqqas ikun aktar naħseb. Baqas kun taf kif għaddew, għalhekk nistieden in-nies li jiġu jistudjaw il-Bibja ma' min jaf il-Bibja, ma' min jaqra l-Bibja u jitlob, tifhem, il-kelma tal-Alla hija l-verità. U l-verità teħlisna, għalhekk dal-programm jismu il-verità. Kompli fil. Le, konsa tgħid xi ħaġa inti. Għax konsa Fuq il-Bible study. all right, okay. Bible study. Mela. Ġifieri kif qed taraw naw, ikunu iktar, ġifieri. Għax hemmhekk ikollna ċans insaqsu. Mhux U nitalmu, hekk tallimt jiena. Suġġeġġi li ndum għaddejjem bih ġimgħat. Eżatti, u qed nieħu kost ukoll in-nies li waqfuni u jgħidu li kemm naf nispjega, ma naf nispjegax ili daw l-aħħar 13-il sena fuqhom. Le, taf tispjega mhux hekk biss. Minħabba l-Ispirtu Santu wkoll. U temmina. Iva. Għax hekk inti taf tispjega, għax temmen li qed taqra. Qed taqra qed temmen li hemm infern, allura taf tispjegah. Min fejn qed iġġib l-informazzjoni min ħalq Ġesu Kristu, għax imniżla hemm miktuba. Eżatti. Imma bis-saħħa tal-Bible Studies ukoll jiena dħalt fil-font imbagħad minn hemm tkellimt. Ma temmen. Issa billi tiġi l-Bible Study u taqra u ma temmenx kif ta' tispjega. Eżatt. Ta' tispjega moħħok u mhux hekk. Da żgur. Mela ħankomplu. Vers 27. Allulani, isimgħuha din. Min jaf kemm smajtuha, imma aħna qegħdin nidħlu fil-font tagħha dan il-fatt li ġara. Allulani, mela nitolbok missier, ibatu f'dar missieri. Ħniena, l-ewwel bikja. L-ewwel bikja. Anzi waħda mill-bikjiet di. Beda jikbi ibatu għand missier, għand il-familja tiegħi. Aqra l-xi. Mela. Għax għandi 5 taħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss. Dan qed jgħidlu hekk. Ifmu għadi. Dan qed jgħidlu. Ara kemm ma jaf xejn ta' dan insomma. Ara kemm ma jaf xejn. Qed jgħidlu ibad il-Lazzru. Ħajajdilhom. Hija temm jasa jidrilhom hemm u jidrilhom u jgħidilhom mhux hekk jaraw ħajemnuh. Ara x'qallu Abram. Ifmuha sewwa da ħadd ma jista' jerġa' lura. ħadd, kull minnu maħluq bniedem, ħadd ma jista' jiġi jidher lil xi ħadd. Aqra. Ġesu, kliem Ġesu da. Mela ħanarġa' 28. Għax għandi 5 aħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Kmien induna? Rrit jaddim it-batija. Allu Abram, għandhom lil Mose u l-profeti jisimaw lilhom. Issa lix għallu hekk għax dak iż-żmien kien hemm il-Mose u l-profeti, iż-żar u l-maġġuri biex jispjegawlhom. Illum hemm il-pastors, hemm il-evangelisti, hemm il-xjuħ tal-Knisja. Hemm il-programm tagħna. Vera, eżatt. Għallu mhux sa nibgħat il-ħadd l-ewwel ma tistax.
It-tieni, provdilhom Alla, provdilhom il-programm il-verità, provdilhom il-Knisja Evanġeliki. Qadim hemm kienu wkoll fl-iskrolli kienu. Għaliex ma jisimgħux, kompli għax. Mela, jisimgħu lilhom. Issa, vers 30, le Missir Abram għallu dak, mela, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abram jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemnu. U min qam mill-imwiet? Ġesu Kristu. biss. Ġifieri min titikom il-messaġġ? Ġesu biss. Mela, ħanaddu għal-riklami, ħankomplu fuq dan is-suġġett. Xi ġmielu. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu. Mela nilqakom għat-tielet programm ta' Il-Verità li illum is-suġġett huwa l-infern. U tant hemm xi tgħid fuq li ma nafx hekk salleħquh f'dan il-programm, imma ma jimpurtax. Dak li hemm bżonn fejn għandna bżonn il-mulej li jservina. Aħna nagħmlu, aħna għalhekk qegħdin biex inservu lil-mulej għalikom. Mela, Pastor, dik l-istorja arġajtina wkoll flimkien ma' telespettaturi tħall fiha, hemm ħafna u ħafna xi tgħid. U hekk mela tħallnilhom naqra fil-font tagħha, imma ħankomplu aħna għal-aktar skritturi u x'hekk. Mela ħafna. Aħna ħanaħdmu, ħanimxu bil-galbu, bil-mod ħalli nies jifhmu. Eżatti. Bħalma Kristu priedka iktar dwar l-infern u għallem dwar l-infern mill-saltna tiegħu, għana nagħmlu l-istess. Alright, għax dak Noħra eżempju minn Ġesu. Per eżempju, ħanerġa' mmur għal din l-istorja, kapitlu vers 22 f'kapitlu 16, jitkellem lil da il-bniedem ġol infern kien konxju. Kien konxju, daqs kif qisu qiegħed ħaj. L-istess. Fimta? Dak rajna vers 22. Vers 23 rajna li ju qed jara. Ġifieri n-nies li jmorru l-infern qed jaraw x'jiġri madwar, qed jaraw oħrajn jista' jkunu mill-familja tagħhom ibatu. Aħna meta naraw in-nies tal-familja tagħna fid-dinja ibatu ħambatu magħhom. L-istess l-infern. L-infern ħajaraw, issa qed jara ħaddieħor li jiġu minnu qed ibati. Naħa l-oħra ħad ifraħ, għax iktar tal-familja minn hemm ħad ifraħ. Qed tifhem. Issa vers. Imma mhux jaraw x'qiegħed jiġri fid-dinja. Le, fl-infern. Ħalli nispjegajilhom din. Fl-infnux fid-dinja m'għandek ċans, hemmhekk li hemm madwarhom għalhekk għax ma jistgħux jara beyond. Qed tifhem, ma jistax jara beyond. Issa vers 27 hemm is-sens tal-smigħ. Mhux jara, jisma' qrid ukoll. Aqra li minn Mattew kapitlu 13, vers 41. Mela, Mattew 13, mela. Ħanibda naqra minn 41, Pastor. Mela, bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu kif diġà qrajna. Huma jiġbru barra mis-saltna tiegħu kull min iġib it-tfixkil u kull min jagħmel il-ħażen u jixħtuhom fil-ħuġġieġa
tan-nar. Ma, daħal sbajk fi ġieġa, għatajċa. Dik laħ li tajt meta Leħe. ħatqpa tajda fl-eternità. U jiena meta U l-ġisa ma- nilħaraq ġieli f'xi ħaġa jennaf, ngħidlu mulej grazzi minn xiex ħlistni. Eżatt. Għax dik dak il-ħinet forsi kienet u raġa telqet, jew forsi għamilt l-ilma jien kelli l-ilma fil-vit. Li hemmhekk Il-ħass. mhux nsibu imma. Li tħoss kompli għara ġieġa. Mela. 42. Mela, u jixħtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar, hemmhekk ikun hemm il-biki u teżżis ta' snin. Inti meta tiżessninek għalix. Jume ilu jina z-snin, imma għalti għalli l-kwatru ħaddaqqa fuq subajja. Selmi laminaw tal l-Antwanet. Mela, vers 43 naqraħ, għax da Jaqraw sabiħ. kol, jaqraw kol. Imbagħad il-ġusti isiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu id-nejn ħajisma. Dina għat. Lażla fidejna. Il-kelma talla t-diskrivi dal-infern tissa, all right, fe edin n-nisissa xubat wara iġi ieħor, fid-dettal, per eżempju, ekk inti tiġi miegħi u taqra Mattew kapitlu 25, Iva. vers 41. Vers 41. Bil-fors Mela. kelli nirreferi għan noti, għax tantem li tinsa. Mela, arġej li... Mattew, kapitlu 25, all right. vers 41. Għannajt sa narawaw. Li l-infern huwa post ta' kastik. Nerġamur fe għalli bdejna najdu qabel, li l-infern għat manħalaq għallik, jew għalija għal-bniedem, iżda l-anġli li ħadwa kontra Kontra Alla. Alla. Imma Alla, ma qatt ma minn fejn kien ħajba tiżina. Ma minn inti tiddeċiedi li hu s-sit tiegħek. Daw li qegħdin l-infern u dawk li ħajmorru l-infern, iddeċidew li Satana, ix-xitan ħansemmi dal-kliem, all right? Satana u x-xitan, dak hu l-Alla tagħhom. La dak hu l-Alla tiegħek. Inti għażilt inti dan l-Alla tiegħek u hemm ħadd gawdih u tbati miegħu, għasra jbati wkoll. Yeah, that's good. Ġo l-infern. Mela, isma' x'dal-post x'inhu? Mela. Mattew kapitlu 25, vers 41. Umbat jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk. Ta' xelluk Ġesuda. jiġifieri mhux għax xellugita. Le, Għax li le, kont tlet kwarti tal-familja jien il-mara. Għand il-mara xellugija. It-tifel, il-mara tat-tifel, wieħed minn neputijiet u kelli l-qattus u kelb xellugi. Ajra fast. Mela, jien għandi t-tifel tiegħi. Xellugi. U niftakar jgħidu lu jasaw għat id-dottrina U xedik tiktibx bil-lefta u bil-xelluk għax inkella dik tal-infern. Kemmu sabiħ il-bajbista di kollox tallemu. Il-xellugin għandhom rasom mistriħat ta' tik ħajtek il-mulejn. Mux fuq xelluk ħatkun fuq l-lemimem xej fuq ħazita fuq da xelluk. zgur, ġifiri għassa jkunu mal-mulej. Għaxu politika xellugija u leminija. Bismu naqraw kol waqt Mela, dal-programma xo huwa tal-bizzajet tal-program. Mela, aħna le, ma nibżawx. Is-suġġett. Mela, imbagħad jgħid ukoll il dawk ta' fuq ix-xelluk. Morru minn qudiemi. Mela. Misħutin Separazzjoni minn? minn Alla. Fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. Ġifieri dak li konna qegħdin ngħidulkom qabel dan huwa kliem Kristu qiegħed jispjegaw li l-infern ma ġiex imħejji għalina. Imma issa sta għalina sa nażlu hekk u xil-Alla jew ix-xitan. U tinsiex fuq xiex qegħdin nitkellmu ta' xiet iħoss da. Għadna mekk, għadna xiet iħoss. X'ra tkellimna, x'sema tkellimna, xiet iħoss għandi ma nafx kemm il-puntaw. Dejt in-nizza għand il-kelma tagħna mimlija bil-kidbara. Għax tantem. Għattifem, issejja miegħi f'dan Fej, pastor? ħanniġu fil-ktib ta' Marku. Mark, jaħem. Mark, 16, alright, kapitlu 9, all right, 43. Hemm referenza fil-vers 24 ukoll
fiex qed naqraw. Eħe. Imma ħajar naqraw immorru fil-Evanġelu ta' Marku. Mela, vers. Arġej li l-vers. Vers 43. Mela, Ara orra. xjajt Ġesu xi tittamel anki Ħanibdija naqra 44. minn 42, Ejwa. Pastor. Xjajt Ġesu x'għandek tagħmel u hemm sinifikat jekk niftakar waqt li qed nispjega ngħid għaliex isemmi lit leminija. Eħe. Okay? Iva, Iva. Ismaħħa. Naqraw. Ismaw Imma min jagħti skandu lil wieħed minn dawn iċkejknin għax din ukoll hija Oops. grafi, Da abortion. Eħe. Iċkejknin u anka tfal li aħna ntuhom Tfal. skandlu, Mhux hekk? Taf x'qed isir taf inti Oh, u mhux hekk. intom ukoll tafu x'qed isiru, Mhux hekk, mhux x'qed hekk. iħallu l-itfal tagħhom Mhux ġenituri u qed ikunu U ma gburin min bihom. jafdawhom. U ma min jafdawhom. Isimgħu naqra. Imma min jagħti skantu lil wieħed minn dawn iċkejknin li jemnu fija, ikun jaqbillu li jemnu fija. Xi ġmielu. Kemm iċkejknin tfal u Kollha. kemm iċkejknin aħna u liedu. Ikun jaqbillu jekk jorbtulu ma' onqu ġebla ta' tħin minn dawk li dawru l-ħmir. Ara xi spjegazzjoni Ħan nispjega di għandumu u nispjega di. Għalli xjajt dawwar amon u mhux ma saqajh. Għax anke jekk f'naqra ilma kien tiddawwar ġebla monqok u tintefa' f'naqra ilma, xorta ħadd tmut, jiġifieri jekk tagħmel aħjar tagħmel suwiċ mhux qed tifek aħjar tmur tagħmel suwiċidju milli tagħti eżempju li tfal iż-żgħar. Jew Mela, kunu żgħar skandlu, mela, fil-fidi. Għax dik skandlu, għandha mhux double eżempju, meaning. eħe. Tfal u tfal li huma żaqgħu għadhom ġodda fil-renju ta' Eħe. għadhom jitalmu. Dak li qegħdin jieħdu l-ħalib li qiegħda spjegata. Probabbli hemm ħafna barra ta' Mela, dawk li dawru l-ħmir u jixħtuh fil-baħar u jekk idek Ismaħħa. hija għalik okkażjoni ta' dnub. Issa hemmhekk laqas isej. Barra. Għas isemmi għajdak il-leminija. Jekk Fl-oriġinal jisemmi Eħe. your right hand. Hemmhekk ma jsemmijiex ara. Ma nafx għaliex, Hemm ħafna affarijiet hekk mill-oriġinal għalluhom barra. Anki jużaw kliem pereżempju li ma tantx jiftihom. Qed tifhem dik oħra, taqra tajt minix nifhem. Mela, fl-oriġinali hemm idek il-leminija. Mela, u jekk idejk hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern. Fin-nar li ma jintefix. U jekk riġlejk i okkażjoni ta' dnub, aqta barra jaħbatlek aħjar li titrol b'riġlejk wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnejk hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra jaħbatlek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern fejn id-dut tagħhom simgħuha din ma jmutx u fejn in-nar ma jintefix għax kulħadd ikun immellaħ bin-nar. Aħjar tidħol immankat il-ġenna, tidħol immankat fis-saltna tal-Alla, mhux sa tiġri qed eżempju, għax aħna meta niġi rabċert, ġisimna jerġa' jiġi għall-perfezzjoni, qed tifhem. Eżatti. Milli tidħol perfett, għax għall-infern. Ma tistax tagħti eżempju ħażin, ma tistax. Qed tifhem titkellem u tagħti eżempju skandlu li minnu mhux matur fil-kelma tagħna jew it-tfal. U dik tal-idej ix-xellu il-leminija qiegħda. Ħana nispjegaw fi programm ieħor di, aħjar hekk. Ta' meta nitkellmu fi żminiet fl-end times, ġiġa minni. Għanna ġiġa minni, Pero nitlu ktar f'dettalji meta jiġi l-waqt. Mela. Għax għalli tkellem eżatt. Fil-fatt anka jien inħossni responsabbli peress li nallem ħafna tfal. Mela. Inħossni u noqgħod attenta wkoll tal-kanzunetti xi jkunu qegħdin ikantaw. Għax
jiena marriċ it-tfal, irrid inżommhom tfal, irrid inżommhom innoċenti. Ma jistgħux jikantaw kanzunetti per każu tal-kbar. Ġili kelli ġenituri, Anke ġifieri, jifirsu, neħħew ġifieri it-tfal tagħhom mit-talim tiegħi, ġifieri, għax ma kontx inħallihom ikantaw ċerti kanzunetti. Li din weġġatni, li għax jiena nkun qiegħda. Imma dak li. Ija, imma għax għal-ġenituri, għal-ċertu ġenituri, jippreferu s-suċċess milli it-talim ta' Kristu fis-sens li ta' talim morali. Thank you tal-li ejnti li dik li rrit ngħid ukoll. Irridu noqogħdu attenti għax rajtuha min jagħti skandlu li tfal. Għalhekk dal-programm fil-Issienu hi. Jasra. Imma nitolbu. Nitolbu. Inxandru l-kelma. Eżatti. Imma niddaqx, ma nafx, imma niddaqx immu fitri un qassam it-trek u kellem nisna. Forsi jaraw ninkun jgħat postijiet ta' slima San Ġiljani u l-Belt, għed tifhem u jiġu jkellmu kemm hawn nies jibżaw mill-infern u ma jagħudux dik id-deċiżjoni. Ħadd is-salib. Nista' nibżaw, aħna ma nibżawx. Ħadd is-salib u mxi wara Kristu. X'sa titlef int? Sa titlef id-batija fl-infern bħalma qed narawha. Issa qrajniha vers 24. Natu kas nemx per kazu, natu kas għax jgħidulek mbagħad naraw, l-ewwel qed ikun too late. Aħjar milli jkun too late. Ma tistax tajt għad ma jista' jkun hemm, għax hemm. Imma jekk inti tgħix. Għax hawn ma jemmix. Dik le jgħidu hekk hawn ngħidlek kif jara. Jada jekk m'hemm xejn la ġenna u laqas infern, jien taf xi wieħed hemm għax hemm l-għawdi il-kelma talla, il-manwal, dan huwa l-manwal tal-ħajja, bħalma jtuk manwal għal kwalunkwe oġġett, ok? Dan tal-ħajja. Jekk m'hemmx, ferħan liex tħajja kristjana. Għax il-ħajja kristjana perfetta min jaf jgħixha, imma aħna maħniex perfetti. Irridu l-maħfra. Eżatti, irridu l-gwida, irridu l-Ispirtu Santu. Qed tifhem biex nimxu ħajja kristjana. Anke jekk, mhux se ngħid anke jekk xi ħadd jellem m'hemm xejn, li tgħix ħajja kristjana diġà hija ħajja feliċi. Mela jien biex nuhu pjaċir, imur niġri ma' kull mara li tiġi qudiemi, mela jħammur nilab il-flusi kollha, mela jiena ħammur noqgħod ngħid kontra n-nies li nsew li ngħidu jekk xi ħadd jiġi jgħid fuq jien, aw skużawni, jekk xi ħadd miegħi jiġi jgħid fuq xi ħadd. Taf x'ngħid l-ewwel kelma, dak kif nitlaq ħajjgħid fuqi. Mela ma nagħmilx hekk. Ek namel hekk hemm l-iskrittura tajt, qed tifhem referejna li għal-ħadd li daw in-nies li jgħidu fuq ħadd ieħor biex jikkeskru mhux il-verità, għax jista' tkun il-verità, qed tifhem u tiddilja bl-erf tal-mulej. Qed tifhem imma la jgħidu fuqek, jgħidu fuq ħadd ieħor miegħek, kif jitilqu ħajjgħidu fuqek ta'. Ma tix tiżra li tittaħsat, jekk vera tittaħsat l-imħabba talla, iżra l-imħabba talla. Eżatti. Għaskont x'niżraw. Pastor, ħajkonna naddu għal-reklami, għax wasalna għall-aħħar parti. Tibżawx, issa jekk Alla jrid inkomplu fuq dan is-suġġett fil-programm li jmiss. Imma sa dan it-tant għal-reklami. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu. Mela nilqakom għall-aħħar u raba parti ta' dan il-programm. Is-suġġett huwa l-infern. U għadna laqqas biss missejnieh. Bdejna naqra biex nidħlu għax aħjar tkunu tafu il-verità. Diki. Il-verità.
Pastor, kull ma tfadlinna ftit minuti, 10 minuti, u x'tixtieq tgħid ħalli mbagħad inkomplu fil-programm li jmiss. Dan su ekkat tlek fil-oħti lejlek fil. U anki n-nisa għadnina, da suġġett ta' twerwir, imma ta' twerwir. Mux għalina li nafu l-Kristu, Eżatt. għana rajna. Issa, nishtiq naqra jien oħra. Għantikom l-axar bezbiza mill-kelma tal-għaf, fil-klib ta' Apokalissi, fil-isiet, kapitlu 14. 14? 14, żewġ versi ta' ħammur u kol ftijaj. Klib ta' Apokalissi, bl-Inglis najdu Revelation. Revelations. U mill ma vers, Pastor? Mela, vers 10. Minn vers 10. Ħanibda minn disa. Fil-klib ta' Apokalissi hemm ħafna fuq l-infern, fej ħajispiċċa x-xitan, fej jispiċċaw dawk li jirrebellaw anki fil-millennium. Għat nifhem ġifieri għat najn ma nafx kif ma jgħalmuhomx in-nies daw l-affarijiet. Kif, għaliex ma sammuhomx daw jasra? Fit-tielet programm semmejnijom dan tal-millennium, fit-tielet programm tal-iskeda tal-ħarifa. Ma aħna nsemmuhom. Iva, għalek Ma qiegħed. t-pussa tmur ximkien, jaqbdu l dejjem fuq l-suġġetti u nis jidru għaddisin li ma nistawx kif rajna. Nirringrazzjaw u natu glorja Mhux hekk. lill-mulej ta' din u ta' dan l-istazzjon ukoll. Mela. Għax qiegħed jinqedha b'dan l-istazzjon biex inxandru lilkom. 30 sena ilu. Għanejdlek Ringrazzjaw l-Alfrida. Iva. Mela, ħanibda minn vers 9, mela kapitlu Iva. 14, vers 9 mill-ktib tal-Apokalissi. U anġlu ieħor, it-tielet wieħed ġi warajhom jgħid bleħen qawwi. Min jinxteħet iqim il-bima u ġbija tagħha u Ups. jieħu il-marka fuq ġbinu jew fuq idu. Fuq ġbinu u fuq idu. Iva, u koll jixrob mill-imbit tal-korla ta' Alla li jem inferra safi fit-tazza tal-illa tijaw. Il-kolla talla li hija ġusta. Eħe. U jinħaqar b'nar u kubrit. Nar u U kubrit. kubrit ta' u Dik il-pompa, hekk. Isimaw naqra din. U dim l-anġli għaddisin u dim il-ħaruf. L-anġli għaddisin, aħna ġifir narawhom biex nara miex jissalvana Kristu. Hemm ħankun jien, ara mhux għax qed tara n-nies jinħarqu ta'. Oh, le. Tajt imma minx jissalvani. Minx da żgur. Minx jissalvani. U kifet qabel ukoll anke meta ninħarab xi ħaġa jew daka ngħidlu grazzi mulej minx jissalvajtni. Għax mhux bl-opri tajba aħna insalvaw li nagħmlu l-opri tajba huwa tajjeb. Imma billi naċċettaw lil Kristu bħala s-sit u s-salvatur tagħna u tiegħek. U taċċettaħ bħala s-sit u s-salvatur tiegħek, titolbu maħfra u titolbu wkoll biex l-Ispirtu Santu jiġi ġo fik. U inti ssir it-tempju tal-Ispirtu Santu. Għax aħna fina jrid jgħix Alla, mhux xi ħaġa magħmula mill-bniedem, fina. Ara x'imħabba din, xi tridu iktar? Tridu tmorru hemm f'dan li qed insemmulkom ħankompli naqralkom. Anzi kompli aqra, sa vers 13. Ok, mela, u d-duħan ta' dbatija tagħhom jitla għal dejjem ta' Duħan ta' dejjem tbatija. u ma jkollhomx mistrieħ la bil-lejl u lanqas binar. Dawk li jixteħtu jqimu l-bima u ġbija tagħha u min jieħu l-marka ta' jisimha. Imma araw x'ġej issa. F'dan qiegħed is-sabar tal-qaddisin, il-qaddisin. Aħna dawk li Dawk jemnu jaċċettaw f'Kristu. il-Ġesu. Eżatti. U jisqarrew. Min hawn irridu nsiru Amen, qaddisin, amen. min hawn. Ta' dawk li ħarsu l-praċetti ta' Alla. Skużi, jħarsu? Il-praċetti ta' Alla. Il-mandamenti, ġifieri. Il-mandamenti u l-fidi f'Ġesu. Kmandamenti, għara xi ġmiel. Il-kmandamenti fit-testament il-qadim moti, imma l-fidi fiex. Ġesu. Ġesu. Biss
F'Ġesu M'hemmx isem ieħor. M'hemmx isem. Kieku qal u santa dak, u santa dak, kieku għalekkaw. Le, fidi f'Ġesu. Illa jien biex nkun sejf, biex ma mmux l-infern, il-fidi tiegħi tkun Ġesu naqraw fi Ġwanni Badar li Kristu għal il-verità, it-triq, l-unika triq, għalant il-missir, għalant il-saltna talla. Għattifem. Eżatti, u qal li permezz tiegħu ma semma l-ebda isem Ġesu, permezz tiegħu aħna insalvaw. Issa xiex mill-vers 13. Mela, vers 13. Imbagħad smajt leħem mis-sema jgħid. Ikteb. Għawek l-oriġinal jgħidlek, jgħid li, mux jgħid bis, translation, jgħid li personali, ismaħħa. Ikteb. Ħinja minn issa. Għallu ma tinsiex, iktiba. Inti meta tikteb ċarru biex ma tinsiex, jow biex taddija xaħat tiegħu. Ieħor, eżatti. Għara xe. Ħinja minn issa il-mejtin li jmutu fil-mulej. Iva jgħid l-ispirtu huma jistrieħu mit-taħbit kollu tagħhom għax l-emejjel tagħhom imorru magħhom. Li tiżra taħsad. Jekk inti ħattati ħanalqu xek, jekk inti ħattati ħajtek il-mulejn, dik żrajt zerrijanti, il-mulej Ġesu żrajt, xiġifieri, min tista' tmur l-infern, niżbaljaw vera, hemm it-triq li tajdinna jekk inti żbaljajt mur għand il-mulejn, jew għand il-missier permezz ta' Kristu, jew għand Kristu bis-saħħa tal-Ispirtu, u stqardnu bilek u tajdlu mulejn aħfilli. Dik li tmur għand xi ħadd ieħor u tajdlu l-mulejn u jgħidlek naħfillek dik mhux vera, Ġesu jaħfillek biss. Jien naħfer il-minja mill-ħsara, jew immur nitlob maħfra lil min għamilt il-ħsara, hekk tgħidlek fit-tib ta' ġagbu. Imma tiegħu ma jkunx inħaffer jekk ma jkunx dar lejn Alla. Akku daqshekk. L-unika, easy, family easy, ma nix għalfej immorru. Tista' tkun fid-deżert. Ewwek inti ma tagħmilx kif qed tgħidlekaw, il-fidi f'Ġesu. Imbirkin dawk li jmutu fi Kristu, għaliex? Għax rajna fl-istorja tal-Lazzaru. Describe biex ngħidha sewwa bl-Ingliż minn Ġesu mill-mulej. X'sa jiġri? Blessed are bl-Ingliż, blessed are the dead who die in the Lord from now and forever. L-ewwel net kif inti tmut, jaqbduk l-anġli joħduk fil-preżenza ta' Ġesu. Qed tifhem, tħossok ħassejta dijin, qed ngħidlek x'kieku ħassejta tħosslak it-tranquilla. Tajta, daqas naf xi bdejt ngħid, konxju x'qed isir madwarek, qed tifhem, qas tkun taf li qed tmut. Għax għal dak li hu qaddis, il-mewt hija ħajja. Eżatt. Transit, koma. Għall-eternità ma' Alla. U jina ħammur, bħalma hemm fl-infern jibatu, jħossu n-nar, jaraw, jxommu, l-istess fil-ġenna. ħanaraw, nisimaw, inkantaw, u xekkantaw. 3 to 1, halleluja. Mela. U wissa dali sa nagħmel jien, ħankanta din il-kanzunetta li għalibili jem ġewwa Aquilina, mux għalibili, kiteb il-klim fuq din l-opra li bħalissa nsejt xisima, jimminix perfetta, imma ġili smajtuħ dan it-tjun u din il-mużika verament sabiħa, imma dan il-klim vera huwa ħireġ minn qalbi u sankantaħ li l-mulej li din il-kanzunetta jisima Fawwartni Bilena, għaxek kamel il-mulej, għalek dejjem tarawni ferħana. Għaxin għandi l-ferħ u anka l-paster tijaj għanna l-ferħ tal-mulej.
xin indbat illi li mixxew kerfajt bħal f'daqqajn indunajt li tħobbni ta' vera u meta lilek rajt fuq spallek li interfajt mill-fondo int li lajt fawarti bilena lil-qalbi intirbat xidnubi bil-qawwa sħaqt għax mewtek li fdejt salvajtni għal dejjem int li liberajt minn ħajja assurda u li veru tajt vera ħajja bla tmiem xin intbat li mixxew kerfajt bħal f'daqqajn dunajt li tħobbni ta' vera u meta lilek rajt fuq spallejk li interfajt u mill-fondo int li lajt fawartni bil-lena iva tajtni l-ferħ Ġesu